il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Fis-sitt Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Ifraħ mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u jsemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-dell tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-lum eżies għandha timlina b'kuraġġ kbir. Għaliex? Għaliex hija l-festa li turi x'inhi l-għaxqa ta' Alla. L-għaxqa ta' Alla hi li Alla jgħix mal-bniedem biex il-bniedem jingħaqad miegħu. Kemm huma sbieħ u ta' kuraġġ il-kelmiet li jgħid l-Anġlu lill-Verġni Marija: Ifraħ mimlija bil-grazzja, imtela bil-ferħ, għax Alla ħa grazzja miegħek, tefaħarstu fuqek, Alla jħobbok, tantu hekk li il-mulej huwa miegħek. Dawn il-kelmiet eżies qalhom l-Anġlu Gabriel lill-Verġni Marija. Imma dawn il-kelmiet qed jgħidhom Alla lili u lilek. Forsi ħafna drabi dawn il-kelmiet ma tantx tajna kasu. Araw ftit fil-Qudiesa kif is-saċerdot ikompli kontinwament jirrepetilna din il-frażi: il-mulej ma'kom. U aħna nirrispondu u miegħek ukoll. Imma ħafna drabi ma tajniex kasom dawn il-kelmiet. Imbagħad jerġa' s-saċerdot jgħidilna: mela ejjew nerfgħu qlubna l fuq. Xi tfisser terfa' qalbek il fuq? Timtela bil-ferħ, tħares lejn Alla, tirringrazzjah talli għażel li jkun miegħek. Jew hekk nitolbu l-mulej biex llum f'din il-festa għażiża il-kol kemm aħna partikolarment f'dawn il-mument fejn kulħadd qiegħed miġbur f'daru, inħossu li aħna maħniex weħedna imma li l-mulej qiegħed magħna. Ejjew nagħmlu minn djarna, ejjew nagħmlu minn qlubna tempju ħaj ta' Alla li fih huwa jammar u jsaltan.
kun infaħħar Ġesu Kristu. Illum eżies nistqarru il-fidi tagħna u għal kelmiet u li bentalla sar bniedem, aħna wkoll ninżlu arkubtejna, anke intom minn djarkom, ninżlu arkubtejna u naduraw dan il-misteru hekk kbir ta' Alla li joġbu jsir bniedem bħalna biex ikun magħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejnu miet skont il-kotba mqazza, u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben, u li tkellem fahom il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar mamudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nemmnu li l-mulej huwa tassew magħna. Ejjew għalhekk flimkien inresqulu it-talba tagħna u nitolbuh u ngħidulu sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbu għall-Knisja biex fija qatt ma tonqos il-fidi tal-preżenza tiegħek fostna, nitolbu. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbu għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqitu il-Verġni ta' Nażaret, Marija. Sawwab mulej fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek. Għalina il-koll biex inkunu nies ta' fidi kbira fejk u nemnu li għalik xejn ma hu impossibbli. Nitolbu. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa, partikolarment f'dawn iż-żminijiet lil-morda, lit-tobba u l-dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jgħinu lill-bniedem batut. Nitolbu. Sawwab fuqna mulej il-kotra tal-grazzja tiegħek. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla il-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġuf tal-Verġni Marija, offra ġismu bħala offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna. Għati li l-Knisja tiegħek titajjeġ bl-Ispirtu għaddejs tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.